Schembri, Adrian Hillman kif ukoll Malcolm Scerri rikbu fuq l-appell tal-Avukat Ġenerali dwar ir-rekuża tal-Imħallef Antonio Mizzi filkaż dwar l-inkjesta tal-Panama Papers. It-tlieta li huma qed jirreżistu l-inkjesta dwar l-involviment tagħhom fil-Panama Papers. F'Lulju li għadda l-Qorti Kostituzzjonali kienet iddeċidiet li l-Imħallef Antonio Mizzi għandu jirrekuża ruħu minn dan il-każ minħabba li hu miżżewweġ lill-Ewroparlamentari tal-Partit Laburista Malcolm Mizzi li ma' deċiżjoni ġiet appellata mill-Avukat Ġenerali. L-avukati ta' Schembri Malcolm Scerri sieħeb fin-negozju ta' Schembri u l-ex-direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers Adrian Hillman rispondew għall-appell tal-Avukat Ġenerali fejn qablu mal-pożizzjoni tiegħu. Flimkien ma' Schembri, Scerri u Hillman hemm ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Konrad Mizzi, Brian Tonna u Kalċini minn Nexjabiti li s-sena l-oħra appellaw għad-deċiżjoni tal-qorti li jkun hemm inkjesta dwar l-irwol tagħhom fl-iskandlu tal-Panama Papers li ma' inkjesta kienet mitluba mid-deputat nazzjonalista Simon Busuttil. Il-Maġistrat Jim Farrugia kien tal-approvazzjoni tiegħu għall-inkjesta dwar l-involviment tagħhom fil-Panama Papers imma kienet imwaqfa minn diversi appelli minn dawk li dwarhom intalbet l-inkjesta.